Il-Gazzetta Malta Today fl-editorial tagħha fil-ħarġa tal-erba' ikkritikat bl-aħrax id-direttivi li qed timponi l-Assoċjazzjoni Medika Maltija il-MAM kontra l-ftehim tal-Gvern u isptarijiet privati biex jittaffa l-pis ta' każi ta' emerġenza fl-Isptar Mater Dei. Il-Malta Today tenniet bla tlaqliq l-ordni li tobba biex ma jitrasferux pazjenti fl-isptarijiet privati lejliet li kienu se jibdew il-miżuri inspjegabbli u anke responsabbli mill-assoċjazzjoni mmexxija minn Martin Balzan. Dan hekk kif l-editorial kompla li tal-ftehim u tant meħtieġ aktar u aktar meta ninsabu fl-istaġun tal-influenza u għalhekk il-pressjoni fuq is-servizzi tas-saħħa u naturali li tiżdied mhux ħażin. Fil-fatt kif irrapportat fl-aħħarjiem pajjiżi bħal Renju Unit qed jiffaċċjaw kriżi medika minħabba nuqqas ta' sodot u infermieri li jiġu ngaġġati speċifikament biex jikkuraw il-pazjenti fil-kurituri jew il-parkeġġi tagħhom. Il-Malta Today temmettejt li l-MAM għandha twaqqaf minnu fih dawn id-direttivi għal ġitt tal-pazjenti. Din il-kundanna tiżdied ma' dik tal-Unjon tal-Infermieri u l-Qwiebel l-MUMN li tlieta qalet li l-outsourcing lill-isptarijiet privati hija għażla tajba.